Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzi ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din noffru dal-sagrifiċċju bħala ringrazzjament lil Madonna ta' Pinu mill-familja Abela. Nixtieq ukoll li dal-għodu niftakru fir-ruħa Aziza ta' li l-mulej sejħila l-għandu propju dal-għodu kmieni Francesco Pio Attart, propju anke kull nar ta' Sibt ikun hawnhekk magħna u li jagħmel ħidma kbira mhux biss fid-djoċesi imma anke f'dan is-santwarju tagħna, ħidma ta' volontarjat. Hekk nitolbu l-mulej jagħti l-faraġġ lill-familja tagħhom. Ħuti, fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Llum il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-konsagrazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran. Jew għalhekk flimkien infaħru lil Alla u ngħidu Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-nedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla ben il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li joġbok issejjaħ lil poplu tiegħek Knisja, għamel li l-ġemma miġbura fismek ikolla biża' u l-imħabba tiegħek u timxi warajk biex twassala għal ġid tas-sema li wetna. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Għalem il-ktieb tal-profeta Eżakiel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-vant, għax is-santwarju kien ħares lejn il-vant. U l-ilma kien ħireġ minn naħħa tal-lemin tal-adba, in-naħħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħareġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-vant. U l-ilma kien inixxi minn naħħa tal-lemin tal-adba u qalli dan l-ilma ħireġ lejn in-naħħa tal-vant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjet dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu u jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara kull ħaġa ħajja li titċaqlaq tgħix u kun hemm qotra kbira ta' ħut għax minn kull fejn tgħaddi dak l-ilma jitjieb u kun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut tax-xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu fl-imkien tifraħ il-belt ta' Alla. Kien u qawwa u Alla lina għajnuna kbira sibniħ fid-dwejjaq għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titriet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar fl-imkien.
tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara li s-swieq tagħha iferħu il-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-oli, hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza lina Alla ta' Ġakob, ejjew araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art, tifraħ il-belt ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Għażilt u qaddis din id-dar, jgħid il-mulej, biex ismi ikun fija għal dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. Fit-tempju sab min qiegħed ibieħ barrin, naċ u ħamiem u min kien bil-qiegħda isarraf il-flus. Għamel swad bil-ħbula u keċċihom il-koll lil barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lil-bejjija tal-ħamiem qalilhom: warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmlu wiex dar negozju. Id-disċiepli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura: il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu u qalu: x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu iġibhom: ħottu dan it-tempju u fit-3 ijiem nerġa' ntellu. Għalhekk il-Lut qalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u inti se jittellu fit-3 ijiem? Iżda hu tkellem mu fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-disċipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalem mal-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Il-kelma tal-mulej. Fit-talba li bija bnejna din il-quddiesa, aħna dinilu lill-mulej u tlabnieh il-missier lilna li jagħmilna knisja biex iwassalna fid-dar tiegħu. Ifeżjes forsi din hija xi ħaġa li ħafna drabi x'kultant ninsewha. Il-kol kemm aħna ninsabu f'mixja, pellegrinaġġ. U l-kol kemm aħna nafu fejn inridu naslu għax dak huwa s-sabiħ, bniedem li miexi idur u ma jafx fejn hu sejjer, hija xi ħaġa li tinkwitak għax miskinu. Imma aħna d-direzzjoni it-triq nafuha. U għalhekk kull Ewkaristija li niċċelebrawha anke dalgħodu, jiena u int din l-Ewkaristija f'din id-dar ta' Alla trid l-ewwel ħaġa tfakkarni li jien miexi mhux biex noqgħod f'din id-dar tal-ġebel, imma f'dar li ma tintemm qatt. U l-prova ta' dan kollu tafu x'inhi? Il-kobor tal-miraklu tal-imħabba ta' Alla li lili u lilek għamilna tempju tiegħu. Jiena u int tempju qaddis ta' Alla permezz tal-magħmudija li rċevejna. Minn hawn ftit ieħor il-koll nitilgħu nitqarbna. Mhijiex xi ħaġa li għandi l-qawwa jien nirċivija, mhuwiex dritt tiegħi,
imma huwa rigal għotja ta' Kristu nnifsu lili u lilek. Ejjew nitolbu ilu il-mulej din il-grazzja li aħna ngħixu dak li aħna tempji tiegħu u fit-tempju tal-Alla x'insibu. Nisimgħu il-kelma tiegħu, Alla jkellimna. Alla jilqa u jisma' t-talb tagħna. Alla jmantnina bil-ġisem tiegħu. Alla jaħfer id-dnub tiegħi u jurini ħniena u jurini wiċċu. Dawn eżies aħna nżommuhom f'moħħna u f'qalbna kull meta aħna nirfsu l-għadba ta' kull knisja, ta' kull santwarju. Jalla aħna mbagħad dak li nagħmlu esperjenza tiegħu hawn ġew inħalluh jidħol verament fil-qalb tagħna u jdawwal il-ħajja tagħna. U eżies aħna niftakru l-jum fid-dedikazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran, ir-ras u l-om tal-knejjes kollha fid-dinja inresqu quddiem Alla il-Missier dawn it-talbiet tagħna waqt li ngħidulu ħares mulej il-Knisja tiegħek, ħares mulej il-Knisja tiegħek. Għall-Papa u l-Isqfijiet biex fi spirtu ta' għaqda huma jaħdmu kollha flimkien ħalli jxandru bil-qawwa kollha il-kelma ta' Kristu ħalli tiġborna l-koll taħt raj wieħed nitolbu. Għall-mexxejja tad-dinja sabiex iħabbirku ħalli l-bnedmin kollha jkunu tassew ħielsa jgħixu fi sliem u jistqarru l-fidi tagħhom nitolbu. Għal-membri batuti, għal-morda u l-anzjani, għal-familji li għaddejjin minn xi mument jibes biex huma wkoll jintebħu li l-mulej qiegħed f'nofshom u jimxi magħhom fil-mixja lejn is-sema pajjiżna nitolbu. Arina l-koll hawnhekk miġbura sabiex bl-inġiba qaddisa tagħna ta' ħajjitna aħna nkunu tassew knisja ħajja li fija jammar il-mulej nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla ilqa' it-talb li qed nagħmlulek u għamel li l-Knisja mxerda fid-dinja kollha tibqa' sħiħa fl-istqarrija tal-fidej u tal-imħabba bi Kristu Siedna. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok
jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb, fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inti tagħmel minna l-koll it-tempju tal-Ispirtu Santu. Tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda inti tqaddes il-Knisja tiegħek l-għarusa ta' Kristu imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qatt ta' qies ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin tal-anġli aħna nfaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi riġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna
بحالما نغفر للمنوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني. أتينا في الطيبة والهنينة تياك الباعش في زميننا باش نكونوا هيلسا دايم مدنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات للأبوستل تياك نهللكم السليم نعطيكم السليم تياي لا تهاريش لين ذنوبيتنا ازدهارس لين الفيدي تالكنيسيا تياك أتيا إسلام ولا دلين تريد فيها انت تعيش والسلطان على ديم تديم. الباعي تالمولاي تكون ديم معكم. آتوا الباعي للشلشين. حروف تعالى لتنخي ذنوبيت الدنيا هن علينا. حروف تعالى لتنخي ذنوبيت الدنيا هن علينا. حروف تعالى لتنخي ذنوبيت الدنيا أتينا الباعي. دانو الحروف تعالى دانو لينخي ذنوبيت الدنيا هن ينداو كريوما مستيدنا على لكلة الحروف. جسم كريستو فريستو.
fit-tempju ninġabru biex infaħru lill-Alla u nirringrazzjawh. Aħna tempju tiegħu. Jew għalhekk f'dan il-mument li fih aħna l-koll li rċivejnieh fil-qalb tagħna inresqu kull wieħed u waħda minna l-innu ta' tifħir lill-Alla. Nitolbu. U Alla, inti rid l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalemm tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament inti tagħmel minna tempju tal-grazzja tiegħek. Bi Kristu sjedna. Kejjew ngħidu dawn it-tliet avamarijiet. Omna Marija tgħallimna u turina kif għandna l-kol kemm aħna nkunu tempju li fih jammar Alla. Jew nitolbuha biex aħna wkoll il-mulej nitolbuh u ngħidu magħha u bħala jien il-qaddej tal-mulej. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna